Iċ-chairperson tal-moviment Żwieġ Bla Divorzju Andre Camilleri qal li l-moviment għażel li jpoġġi lill-ulied fiċ-ċentru għaliex huwa ċar li huma ser ikunu l-aktar li jbagħtu f'każ li f'pajjiżna tidħol fis-seħħ liġi dwar divorzju bla raġuni. Mistoqsi dwar il-finanzjament tal-kampanja Camilleri qal li se jkunu qed jagħmlu ġbir ta' fondi waqt li kkonferma li l-Knisja mhux biss tagħhom il-flus imma anke proprjetà. Ingħatajtu fondi mill-Knisja jew le? Anke premises ingħatajna mill-Knisja. Madankollu Andre Camilleri qal li ma teżisti l-ebda rabta bejn dan il-moviment, il-Knisja, il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista u l-PBS. Jekk hemm rabtiet tafhom inti ma nafhomx jiena. Camilleri kien mistoqsi jekk il-moviment jara xejn ħażin li l-Knisja użat il-purċissjonijiet tad-duluri u anke s-sakrament tal-qrar biex tgħid kontra d-divorzju. Il-Knisja għandha tuża kull mezz legali li għandha biex taqdi dmira. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet Andre Camilleri qal li l-moviment Żwieġ Bla Divorzju huwa kontra kull forma ta' divorzju. Madankollu Joyce Cassar li kienet qed tindirizza l-konferenza flimkien ma' Camilleri qalet li kieku l-proposta kienet mod ieħor ma tistax tgħid x'kien jiġri. X'jiġri li kieku il-proposta kienet mod ieħor ma nistax ngħidlek, imma żgur li jiena kontra din il-forma ta' divorzju irresponsabbli. Il-moviment kritika l-fatt li sal-lum għadu ma sar l-ebda studju soċjali fuq l-impatt tad-divorzju fuq is-soċjetà. Li ma studju l-moviment mhux se jagħmlu għaliex qal li m'għandux fondi u ma fadalx żmien. L-slogan uffiċjali tagħhom bażikament hu flimkien għal uliedna. Jiena nistaqsi għal ulied ta' min. Għaliex l-ulied tan-nies illi huma flimkien u ma jistgħux jiżżewġu għaliex m'għandhomx divorzju qisna qegħdin ninsewhom. U fil-verità huma l-iktar ulied li se jiġu milquta mid-divorzju. Dan għaliex bażikament min hu separat, annullat jew inkella fil-futur id-divorzjat mhux ħadd tagħmillu differenza jekk il-familja tiegħu tkun imkissra, x'titolu nagħtu lil din it-tiskissir tal-familja. Però lil min isir tifel fi żwieġ minflok tifel barra żwieġ bl-istigma kollha li ġib magħha ħadd tagħmillu differenza kbira.